jekk taħdem għall-gvern u għalla ħares qatt jiġilek xi ħaġa, tajjeb, inti jiġilek xi ħaġa jew tifel jimrat jew mamma jimridilha jew ħaġa oħra, inti f'sena kull ma tista' tieħu huwa 8 siegħat special leave. Jekk inti għandek tliet tfal, tajjeb u għalla ħares qatt, għalla ħares qatt, l-affarijiet jiġru, dan wieħed minnhom jimrat illum, wieħed minnhom jimrat u titlaq dak il-ħin, tajjeb, sa 8 siegħat tista' taqbad u titlaq u mbagħad għandek ħafna burokrazija, eċetera, eċetera. Aħna qed ngħidu isma' din qed titlaq u titlaq b'mod qawwi. Jiena Karl Guder, għan ikkontesta d-19 distret u dan huwa il-Partit Nazzjonalista.